L-infezzjoni tal-iskejbis infirxet minn dar tal-anzjani privata li s'issa l-awtoritajiet tas-saħħa għadhom ma jridux jgħidu li ma hi. F'din id-dar tal-anzjani privata nstab li kien hemm 35 anzjan infettat bl-infezzjoni tal-ġilda skejbis. Konsegwenza tek 14 membru tal-istaff li kienu qed jieħdu ħsieb lil dawn l-anzjani ġew ikkontaminati wkoll minn din l-infezzjoni tal-ġilda. Dawn il-persuni meta marru lura d-dar infettaw 5 tfal minn 4 skejjel differenti. Charmaine Gawci, direttur tal-promozzjoni tas-saħħa, qalet li apparti dawn il-5 tfal, id-dipartiment sab li kien hemm 5 tfal oħra li kellhom din l-infezzjoni. B'kollox kienu involuti 7 skejjel differenti. Skola primarja A u B f'Pawla, l-iskola sekondarja Santa Margherita ta' Bormla, l-iskola Santa Clara f'Taslima, l-iskola sekondarja Santa Teresa f'Santa Venera u l-iskola primarja Dun George Spreka fil-Ħamrun. F'kull każ id-Dipartiment tas-Saħħa ta' trattament ta' prevenzjoni lil dawn it-tfal u l-persuni li qattaw ħin twil ma' tfal li kellhom l-infezzjoni. L-iskejbis tittieħed meta l-persuni qattaw ħin twil flimkien jew kuntatt mal-ġilda u mhux minn kuntatt każwali. Sa tard wara nofsinhar id-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa qal li kien hemm aktar minn 50 persuna f'Malta infettata bl-iskejbis u 10 tfal. F'każ li persuna tħoss li għandha sintomi simili għal dawk li kkawżati mill-iskejbis għandu jkellem tabib li min-naħa tiegħu dan jinforma bil-każ id-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa. Niltaqgħu mat-tifla infettata mill-infezzjoni tal-iskejbis. It-tifla għandha biss 4 snin. L-om tgħidilna li t-tifla li tattendi l-kindergarten tal-iskola primarja A ta' Raħal Ġdid qabad l-ħak nhar is-sibt li għadda. Għalhekk ħadet tal-klinika ta' Raħal Ġdid. Ma qalli fejn tmur skola, kifettilhom l-iskola ta' Raħal Ġdid, qalli ħana mill-lekkar tal-buffa. L-għada fil-għodu ħatta buffa u qaluli li għandha hekk. It-tifla m'għandix xi marki kbar ta' din l-infezzjoni, iżda l-om tajt li qabada ħafna ħakk. Il-familja kollha tapplika l-krema li ngħatat mill-isptar boffa kemm biex it-tifla tfiq mill-infezzjoni kif ukoll bħala prekawzjoni għal bqija tal-familja. Jiena l-problema tiegħi issa la terġa' tmur l-iskola. U jien għandi biża' li nerġa' nibgħatha l-iskola. Għax terġa' tlaqat l-infezzjoni. U boffa qaluli issa wara l-treatment li tkun ħadet jekk ikun hemm għadu tal-virus l-ewwel ċans li jaqbdek min ikun ħaġa treatment. U x'taħseb li għandu jsir bilan li din l-infezzjoni ma tkomplix tinfirex? L-iskola għandha tingħalaq mara l-jumej se jitilfu daw it-tfal billi ma jmorru skola jumej, kollhom tant holidays. U daqqaxek imbagħad tingħalaq jumej ħajjiċċekkjaw huma. Kien l-isptar boffa li konferma li t-tifla ħadet l-infezzjoni mill-iskola. Tifla mhux se nibgħatha skola. Qabel inkun ċerta 100% u ma nafx minn fejn ħankun ċerta, għax kif ħatkun ċerta tmur l-iskola inti? Figuri uffiċjali pubblikati mill-NSO jkomplu jikkonfermaw kemm il-prezzijiet tal-ikel f'pajjiżna qed ikomplu jolew. Fl-2010 kienet irreġistrata żieda ta' 5.6% fil-prezzijiet tal-ikel f'pajjiżna meta mqabbla mas-sena ta' qabel. Is-sena li għaddiet il-familji Maltin u Għawċin nefqu 6 miljun euro aktar f'ikel, żieda ta' 1.4% fuq is-sena ta' qabel. L-aktar żidiet sinifikanti kienu reġistrati fil-prezzijiet tal-ħobs, laħam, bajt, ħalib, ġobon, ħaxix u patata. Is-sena li għaddiet il-familji nefqu 13.4% tan-nefqa tagħhom fuq ikel, 4% anqas mill-2009. Intnefqu aktar fuq żjut u xaħmijiet, prodotti tal-ħalib u frott, waqt li l-familji Maltin nefqu anqas ħut, laħam u ħxejjex. Fl-2010 kienu importati f'pajjiżna mal-400 miljun euro ikel u esportati 136 miljun euro. L-iskandlu tal-VAT kien jinvolvi għazz ta' kumpaniji u impjegati fid-Dipartiment tal-VAT li kienu qed jixxaħmu biex inaqsu jew jaħfru l-multi. Fil-Parlament Lorenz Gonz ikkonferma li għatta dipartimenti u awtoritajiet li għaw taħtu taw mal-14 il-kontrat jew direct order lil kumpaniji li nstabu ħatja bl-iskandlu tal-VAT. Awtoritajiet bħall-MTA, DOI u l-Forzi Armati ta' Malta lil kol taw kontratti lil Essendar Ħandaq Limited, Mega Air Company Limited, Trattorija Palazz u lil Sebastian Bonnici. Dawn il-kontratti nataw bejn Jannar tas-sena 2009 u April tas-sena 2010 minkejja li l-kumpaniji involuti kienu implegati fil-każ tal-VAT u mresqa l-qorti f'Settembru tal-2009. Il-kuntratti kienu jikkonsisti fi prodotti taż-żeba, servizzi tal-air conditions, ikliet, xiri tal-injam u oġġetti għall-installazzjoni fil-bibien. Essendar Ħandaq Limited hija proprjetà tal-ex Viċi Sindku Nazzjonalista tas-Swieqi Gregory Brinkat.
Kien f'Mejju tas-sena l-oħra wara li l-mexxej Laburista Joseph Muscat żvela kif l-aħwa brinkat baqgħu jingħataw it-tenders mill-Ministeri u d-Dipartimenti li l-Gvern ordna biex l-Essendar Ħandaq tiġi blacklisted. Din il-kumpanija li kienet instabet ħatjem il-qorti li frodat lid-Dipartiment tal-Vett is-somma ta' 10 miljun euro baqgħet għal sentejn sħaħ tieħu l-kuntratti mingħand il-Gvern u l-Uffiċċju tal-Prim-Ministru u dan issa anke kif ikkonfermat mill-Prim Ministru nnifsu b'risposta l-interpellanza parlamentari tad-deputat Laburista Joe Mizzi. Fis-sigħat li għaddew il-Prinċipal tal-Junior College Joseph Xrieħa ikkomunika mal-membri tal-istaff tiegħu kif ukoll mal-Arriva. Lill-membri tal-istaff appellalhom biex meta jkunu qed jieħdu r-rassenja tal-lecture ta' 8 ta' filgħodu jieħdu konsiderazzjoni il-problemi li hemm fit-trasport pubbliku. Il-Prinċipal bagħat email ukoll lill-Arriva. Fiha suġġerixxa li jiġu introdotti rotot addizzjonali minn ħadd-tard għal Junior College. Dan għaliex bosta studenti qed jaslu tard tal-lezzjoni ta' filgħodu minkejja li jkunu ilhom li telqu mid-dar satejn qabel. Is-servizz ta' trasport pubbliku mhux biss qed iħalli impatt fuq il-pubbliku ġenerali iżda jaffettwa b'mod partikolari lill-istudenti tal-Junior College. Għalhekk li l-Kunsill tal-Istudenti tal-Junior College qed jappella għal reviżjoni tar-rotot eżistenti. Sfortunatament mhumiex qed iżommu mal-ischeġġul li jkollhom fejn suppost ċertu rotot ikunu ta' 10 minuti. Ġili jidumu anke sa' nofsjaw 3 kwarti jistennew. Adam Vella qal li l-karozzi tal-linja huma ferm aħjar, iżda baqa' wisq xi jsir biex is-servizz ikun wieħed tajjeb u effiċjenti. Semma suġġeriment li l-KSJC għamel lill-Arriva f'Jannar li għadda biex isir kampanja ta' informazzjoni fil-Junior College dwar is-servizz pubbliku.